Matul dawn il-jiem fit-triq li twaslek għat-tella tas-Saqqajja fir-Rabat, Infrastructure Malta tħawwel 61 siġra ta' żnuber. Dawn is-siġar se jkunu qegħdin jieħdu post is-siġar li tul is-snin mietu jew tqaċċtu kawża tal-maltemp jew mart ieħor. Il-proġett jiffoka fuq it-tella tas-Saqqajja. Skont l-ewwel numri li għandna jidher li ħajkunu qed jitħawlu madwar 61 siġra. L-esperti tagħna madankollu qed jgħidulna li jaf ikun il-każ li naraw li jkun hemm iktar ukoll. Ovvjament qed naraw l-ispazju li għandna available sabiex ovvjament inkomplu nżidu ma' dawn is-siġar li qed jitħawlu. Sabiex isir dan ix-xogħol il-kuntratturi qegħdin jużaw makkinarju apposta sabiex ineħħu l-fdalijiet ta' skuk l-antiki minn wiċċ il-ħamrija, sabiex imbagħad tkun tista' titħawwel is-siġra indiġena fil-post eżatt ta' fejn kienet dik li mietet. Sar ukoll ftehim mal-kuntratturi biex is-siġar ġodda mhux biss jitħawlu iżda jibqgħu jingħataw l-attenzjoni u t-tisqija meħtieġa snin li ġejjin. Dan se jsir sabiex jiġi aċċettat li s-siġar miżruwa jkunu qabdu sew integraw fil-post b'mod naturali. Jekk għal xi raġuni jew oħra s-siġar ġodda jmutu dawn se jinbidlu b'oħrajn bħalhom immedjatament. Sabiex jagħmel tajjeb għal dan bħala parti mill-kontribut ambjentali tas-CenturyLink Project, Infrastructure Malta fasslet il-proġett b'mod li r-ringili tas-siġar ta' żnuber f'din it-triq lejn ir-Rabat jinżammu u saħansitra se żdid 125 siġra oħra ta' żnuber u 75 siġra tar-rant fl-istess parti ta' triq. Dawn se jitħawlu mal-ġemp tal-korsi il-ġodda li se jsiru bis-switi triq eżistenti, kif ukoll f'postijiet fejn bħalissa hemm siġar mejtin, l-istess bħal meta isir din il-ġimgħa fit-tella tas-Saqqajja. B'hekk din il-parti ta' triq l-imdina se tkun qed tiżdidilha ringiel oħra ta' siġar ta' żnuber ġara darba jkun lest il-proġett. Permezz tas CenturyLink Project ukoll se jitħawlu 539 siġra indiġena oħra fl-Imrieħel, Birkirkara, Ħalbalzan, Ħattartu ta' Qali. B'hekk b'kollox se jkunu qed jiżdiedu 285 siġra aktar milli hemm illum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.